Festa ġemma bħal kupuni da s-saldweja jaqduni kiku najdu zgur jajduli u l-birm li biex jadduli najda kif naħseba traħt it-twir mux għedna ġiba jgħat majġu nefsuna lek tabdax u kunx mazzur u neħra l-politikanti biflus najħax li gwitum mux għadina u l-lidom mal-jom u għal-lidom kif murtala ġobnom għali tejlis bieċa fil-ġurnali il-mort niftax il-kont lanqas nafnot dak l-ammont u mill-klim nadja fatti ma jagħmlux kontratti biex tal-ħadd titbal bil-kelb għandna jimma tfal u għamin biex xejn jinxtara jista' jmur jiddobbara xtaqt ikompli magħhom demmi ma jtinix hekk jew hemm ftit fadalli ma nagħmilx bħal pappagalli nirrepeti mantra illi ma toqlix kif xbajt qed ngħidha mhux biċċajt kif xbajt dal-kanel illi blajt kif xbajt qed nitkellem mhux biċċajt kif xbajt għadi ngħid u nerġa' ngħid kif xbajt qed ngħidha mhux biċċajt xara l-bib u l-antiporta f'din id-dinja kulħadd xorta dejjem povru ċittadin jissikka ċinturin x'se jsir minni l-tira jekk ma nirbaħx somma kbira għall-matara għall-matuċa basta nħallas għas-sebbuċa jif il-sinima m'għandix ħajta u m'għandix appunti ċajta li tgħidlek lux inħoss ara nek breakdown boss jilli kollox jottalija imnalla għandi din il-qasrija ħalli demmi ma jibqax ifferoċjat alla ġabhom dawn il-maskrija dak kull wiċċ tal-askri ġejna s-sena kollha qisna kannibal kif xbajt qed ngħidha mhux biċċajt kif xbajt dal-kanel illi blajt kif xbajt qed nitkellem mhux biċċajt kif xbajt għadi ngħid u nerġa' ngħid kif xbajt qed ngħidha mhux biċċajt kemm nixtieq inqatta l-karti naqbad dajsa u nitlaq minn arti nitlaq nemigra x'imkien il-bab minn hawn din id-dinja għaddiet minn kriżi ma kienx virus ta' ċiriżi għal l-erba' nieħed xorta ħossni dawn konxi darba li belluża infissa li ssir diżilluża dan iġġibtu mhux bis-silma ma kif war jittajt qalbi li xi ħadd se jisma' talbi għad isir m'għandix u lanqas faridtar kif xbajt qed ngħidha mhux biċċajt kif xbajt dal-kanel illi blajt kif xbajt qed nitkellem mhux biċċajt kif xbajt waħdi ngħid u nerġa' ngħid kif xbajt qed ngħidha mhux biċċajt